Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġbana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pindu, santwarju għażiż għall-qalbna ħafna, biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin f'dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent, tal-istennija tal-Mulej. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nufru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' Giuseppe, Edmond, Giolina u Pauline Boġejja. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom Mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fid-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naħġa l-mitlufa Mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek Mulej il-qattalb tagħna u fit-tjubitek għenna fit-tiġrib tagħna biex nitfalġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt tiżjed ma nitnizzu bit-taħsir tal-imoddi. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Għad toħroġ ferra mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-Mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-Mulej. U l-għaxqa tiegħu tkun fil-biża tal-Mulej. Ma jiġġudika skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtih sentenza skont ma jisma'. Iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa li fqajrin tal-art. Isawwat il-kifra bix-xettru ta' fommu u b'nifs f'xafteħ joqtol il-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeh tkun il-ġustizzja, il-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidil, u jiraw flimkien l-oġol u l-ferħ lill-jun, daqxen ta' tfajjel isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien, u l-freħ tagħhom flimkien jistrieħu. Lill-jun bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb. U t-tifel mitftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni, wanqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi. Għax mimlija il-ard l-arfin tal-Mulej, bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli. Lilu ifittxu bil-ġnus u l-amarra tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien. Tħaddar fihim l-ġustizzja, islim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihim l-ġustizzja u islim għal dejjem ta' dejjem. Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil min is-sultan, biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien. Tħaddar fihim l-ġustizzja u islim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u bislim kotran sa ma jintemm il-qamar. Is-saltna mill-baħar sa baħar isaltan u mixmajar sa truf l-art flimkien tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u bislim għal dejjem ta' dejjem. Għaxu jeħles l-fqir u jsejjaħlu u lill-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Eħenna d-dajjef wal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva flimkien. Fihim l-ġustizzja, mislim għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem. Idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbir kull ġrus kollha tal-art. Il-popli kollha isejħulu ħinja flimkien tħaddar fihim l-ġustizzja u islim għal dejjem ta' dejjem. Inqummu bil-wifqa.
Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax jien dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u wrejthom li ċkejtnejn. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mod lili minn missieri, u ħadd ma jaraf min hu l-iben ħlief il-missier, anqas min hu l-missier ħlief l-iben u dak li lilu l-iben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli qal lilhom weħidhom: ħejjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawhx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħuhx. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Qegħdin f'dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent wa ngħidulu tempo forte li fih il-liturġija il-kelma tal-hija magħżula biex tenna hekk nidħlu f'din l-atmosfera ta' stennija tal-mulej. Dimensjoni sabiħa mhux biss għal żmien l-Avvent imma ħajjitna kollha. L-istennija tal-mulej. Ħa naraw x'tgħidilna l-kelma tal-llum. Għax bħalissa qegħdin naraw qisu daqqit ta' pinsel, kif se jkun dan il-Messija? Kif se jkun? X'ħadd tfisser is-saltna tiegħu li ħajġejb? Kif se jkun? U da ħa tgħidilna l-kelma talla. L-kelma talla f'dawn il-ġranet. Ħa tgħidilna kif inhu dan il-Messija u kif se tkun is-saltna tiegħu. Ħa naraw l-ewwel lezzjoni, ara mill-Profeta Eżajja. Jgħidilna li dan il-Messija ħajkun mimli bl-Ispiritu Santu. L-ewwel ħaġa. Fuqu jistrieħ l-Ispiritu tal-mulej, l-Ispiritu tal-erf u d-den, l-Ispiritu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispiritu tal-erf u l-biża tal-mulej u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Kemm sabiħa. Għax deskrizzjoni sabiħa tal-Messija. Dan se jkun Ġesu, dan se jkun il-feddej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa l-fqajrin tiegħu. Għax sentimenti sbieħ ħajkollu dan il-Messija, dan l-iben Talla li ġej fostna. Imbagħad fit-tieni parti jgħid xi ħaġa oħra, jgħid il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi. Dan x'diskorsu. X'qed jgħid tal-Profeta Eżajja. U jiraw flimkien l-oġol u l-ferħ tal-iljun, daqsxejn ta' tfajja li suqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. L-iljun bħal gendus jiekol it-tibel, it-tarbija tal-ħalib titlijab fil-ħofra tas-serv. X'qed jgħidilna l-Profeta Eżajja hawnhekk? Qed jgħidilna li l-Messija li ġej ħajġejb ġenna tal-art. Hawnhekk qiegħed jiddeskrivi qishom il-ġdid il-ġenna tal-art fejn ma jkunx hemm kontrasti, ma jkunx hemm ġlied, ma jkunx hemm. Ara, dan li se jġib il-Messija tgħidlej mela kif għal daqshekk gwerer. Għax għadna ma fimniex is-saltna Talla. Għadna ma fimniex il-Ġesu Kristu. U għalhekk l-avvent, għalhekk il-prattika reliġjuża, għalhekk it-tagħlim. Il-homework. Kultant infittxu li jkollna l-paċi, il-paċi fil-qalb.
ħaġa sewwa u qaddisa. Imma mhux biżżejjed mhux biżżejjed li jkolli l-paċi f'qalbi. Hemm bżonn ninteressa ruħi li jkun hemm il-paċi anke madwari u fil-ħolqien kollu. Ara, il-profeta Iżajja qed jara ġenna tal-art, mhux biss bejn il-bnedmejn, imma anke mal-ħolqien. Anke l-annimali ħajgawdu mill-preżenza ta' Ġesu, mill-miġġa ta' Ġesu, anke l-annimali, anke l-ħolqien, anke s-siġar, anke l-baħar ħajgawdu mill-miġġa ta' Ġesu. Ħajġib saltna ġdida. In-Nisrani ma għandhomx il-limita ruħu li jgħid, isma' laqwa li qiegħed sewwa jien, laqwa li jiena paċi mal-Alla u daqshekk. Le mhux daqshekk. Hemm bżonn interessa ruħi u ninkwieta x'in nara l-gwerer fid-dinja. Għaliex dawn il-gwerer, għaliex dan il-qtil bla sens, għaliex dan it-tkaxkej fil-gwerer. Issa l-aħbarijiet jisom jikkonvinċuna li hija ħaġa normali. Ma finna xejn minn Ġesu Kristu. Kemm għadna lura, kemm għadna lura. Kemm għadna l-bogħod mill-ġenna tal-art fil-familji tagħna. Daqshekk kontrasti, daqshekk ġlied, daqshekk nuqqas ta' ftehim. Fil-komunitajiet tagħna, fil-pajjiżi. Kemm għadna l-bogħod minn dak li jrid Ġesu. Ħanejt kelma sejra fuq il-Vanġelu, l-Vanġelu għandna sallu qed jirrakkuntanna dan l-innu sabiħ ta' Ġesu. Ġesu imqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu qal li nfaħrek missier sit is-sema u l-ard. L-istudjuż jgħidulna l-Ġesu x'aktarx kien għaddej minn moment diffiċli qed jara li l-missjoni tiegħu mhux li qed tħalli suċċess. Qed ilaqqat fuq rasu minn kull imkien, il-mexxejja Lot qegħdin jagħtuh fuq rasu, in-nies ma jaċċettawhx. Fi kliem ieħor Ġesu qiegħed fl-istess sitwazzjoni bħalma kien Daniel qalb liljuni. Daniel u tliż-żgħażagħ qalb liljuni, qalb fil-fossa tan-nirien. Fil-fatt l-Evanġelisti ipoġġu fuq fhom Ġesu dan il-kliem ta' Daniel fl-Antik Testament. Rajna fuq ftit ġranet ilu. Ara, bħalma kien fost liljuni, jekk iħossu Ġesu. Imbagħad idu lejn il-missier jgħidlu nfaħrek missier sit is-sema u l-ard. Għax jien dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu li għalfu id-den u wrejthom li ċkejkni. Grazzi mulej li aħna fost li ċkejkni. Imbagħad jgħid l-aħħar sentenza u nispiċċa bija. Imbagħad dalejn id-dixxiepju qal lilhom waħedhom. Ħenjin l-għajnejn li qegħdin jaraw dak li qegħdin taraw intom. Fi kliem ieħor Ġesu qed jgħid lilna wkoll. Kemm intom xortikom tajba. Kemm aħna xortina tajba li niġu l-Knisja. Kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla. Kemm aħna xortina tajba li nippruvaw ngħixu qrib ta' Ġesu. Kemm aħna xortina tajba li bil-miżerja tagħna, bid-diffikultajiet tagħna, bil-ħmerijiet tagħna, bil-karattri tagħna. B'tant diffikultajiet nippruvaw ngħixu f'din is-salta ta' Ġesu. Ejjew nżommu dil-kelma tal-Alla f'qalbna u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna. Il-mulej Ġesu imħallef ġust li jagħti l-kuruna tal-ġustizzja lilna li nistennewh jiġi bl-imħabba. Nitolbuh biex tiġi fostna s-salta tal-ġustizzja tiegħu aħna u intennu. Tiġi saltnatek mulej. Tiġi saltnatek mulej. Għal-poplu Nisrani biex jilqa' id-don tal-Ispiritu Santu u jagħti xhieda tal-ferħ tal-miġġa ta' Kristu nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Għal dawk li huma responsabbli tal-ġustizzja biex jaraw li din tingħata qabel xejn lil minnu fqejr u ma jistax jiddefendi ruħu nitolbu. Għal kull min isofri inġustizzja u diskriminazzjoni
u biex jitħallsu id-drittijiet ta' minnu ċkejken fis-soċjetà nitolbu. Għal-membri foqra u anzjani tal-komunitajiet tagħna biex aħna naħdmu bħala nsara għal ġustizzja soċjali nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejn għal din l-Ewkaristija tina li nkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħnina tiegħek fl-ambjenti tagħna nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, inti taf min huma u inti taf l-ħtiġijiet tagħhom, nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbuk għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja, għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal tfal u żgħażagħ tagħna, nitolbuk għal familji kollha tagħna biex jitnissel fihom dan l-ispirtu ta' stennija tal-mulej nitolbu. Nitolbuk ukoll biex il-vjaġġ tal-Papa li qed jagħmel fil-Lebanon iħalli kotra ta' ġej spiritwali nitolbu. Nitolbuk ukoll għal paċi fid-dinja mulej dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex bis-serjetà jimxu fuq il-kelma ta' Ġesu nitolbu. Ngħidu flimkien Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-kolla tiegħek, il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna jint fil-ħnina tiegħek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi dal-boħra fis-sebb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieħer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mlej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe, Edmond, Jolina u Pauline Buġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben Talla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna rina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Ħallini qatt ninferet minnek.
danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem.
Illum bħala ringrazzjament wara tqalbin ħanejdu dik it-talba li tqasmitilkom, ħanejduha flimkien, imbagħad min toġbu jista' joħodha ta' ħodu għad-dar, jgħidu għad-dar. Tajjeb. Ngħiduha flimkien. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna. Waqqaf fosta t-tinda tiegħek. Qed nistennew bil-ħerqa għax għandna bżonnuk sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġġ lill-morda tagħna. Il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq. Ejja mulej, għax bridna u intlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal darb'oħra li aħna l-koll l-aħwa u wlied maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu, nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċukun tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u noltu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta Marjiet lill-Madonna li talbet istess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet tagħna u l-bżonnijiet tagħna u għal dawk il-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Avvix kejken illum fil-5 se jkun hawn laqgħa hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu għal letturi għal dawk li jaqraw waqt il-quddiesa. Illejla fil-5 ta'